Approvata b'mod unanimu dikjarazzjoni politika dwar it-tisjieħ tal-protezzjoni tat-tfal mill-abbuż u mill-isfruttament sesswali. Il-firmatarji tad-dikjarazzjoni kienu stati li firmaw il-Konvenzjoni Lanzarote u li ħadu sehem fil-konferenza li fakret il-15-il sena tagħha. Din id-dikjarazzjoni tħejjiet minn Malta b'konsultazzjoni diretta ma' tfal u preżentata waqt l-ewwel konferenza ministerjali tal-Kunsill tal-Ewropa f'Malta għall-Ministri responsabbli għall-protezzjoni tat-tfal. Tfal ta' wissjen tagħhom u għallunna ħafna affarijiet u aħna dak hu l-opinjoni tagħna dik hija l-ħaġa l-aktar importanti li nisimgħu t-tfal huma x'iridu jgħidu. U għalhekk illum ħriġt ukoll dawk il-punti li huma ddiskutejna flimkien. Uħud mill-punti li tqajmu kienu fost oħrajn li tiddaħħal leġislazzjoni aktar stretta li tiżgura skrutinju regolari ta' adulti li jaħdmu ma' jew qrib ta' tfal, kif ukoll li jiġu stabbiliti u nfurzati regolamenti aktar saħħithom għal protezzjoni fl-ambjent diġitali. Id-dikjarazzjoni konġunta se ssaħħaħ l-istrutturi nazzjonali u leġislattivi, policies u prattiċi oħra li jkumplimentaw ir-rispons globali għall-isfruttament sesswali ta' tfal, l-abbuż sesswali u s-sigurtà online. Din id-dikjerazzjoni kif ukoll l-aġenda tal-konferenza saret fl-isfond ta' żieda fl-abbuż sesswali fuq it-tfal madwar id-dinja. Ċentrali fid-diskussjonijiet tal-ġurnata kien l-użu żbaljat ta' teknoloġija diġitali u l-effetti mill-gwerer u konflitti armati. Rridu nħarsu l-qudiem imma il-kommurazzjoni issa għaddiet u għawek fejn qed inħarsu l-qudiem mod tanġibli. Il-Ministru għad-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li fil-waqt li din id-dikjerazzjoni llum ġiet approvata issa trid titwettaq fil-prattika. Minħa tiegħu s-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Ellen Berse qal li llum madwar mara minn kull 5 u raġel minn kull 7 esperjenzaw vjolenza sesswali matul tfulithom. Tem li din ir-realtà mhix aċċettabbli u fil-waqt li hemm il-liġijiet kontra dan, il-prijorità issa hija favur l-implementazzjoni u l-prevenzjoni.